Il-Gvern jappoġġja lis-settur privat f'inizjattivi innovattivi lejn Għawdex. Il-Ministru Anton Refalov fisser dan waqt li flimkien ma' Mart il-Prim Ministru Sinjura Michelle Muscat nidew proġett ġdid tal-Għawdex bl-isem ta' Only Made in Gozo. Dan il-kunċett huwa mod ġdid kif jiġi attirat investiment barrani permezz ta' bejgħ ta' proprjetajiet tipikament Għawdxin. Il-Ministru għal Għawdex Anton Refalov stqarr kif permezz ta' dan il-proġett inħolqot niċċa ta' turiżmu lejn Għawdex. B'hekk mhux biss qed tingħata identità speċjali lil kull proprjetà eco-friendly imma wkoll prominenza lir-raħal li tinstab fih. Il-Ministru Refalov żied jgħid li din hija parti mill-istrateġija tal-Ministeru għal Għawdex għal aktar ħolqien ta' impjiegi f'din il-gżira. Huwa saħaq li tkabbir ekonomiku f'Għawdex qed isir b'rispett sħiħ lejn il-patrimonju u l-ambjent Għawdxi. Intant fl-indirizz tagħha s-Sinjura Michelle Muscat stqarret li l-Gvern għandu viżjoni għal Għawdex. Hija qalet li l-proġett Only Made in Gozo se jkun qed jiġġenera l-ekonomija f'din il-gżira. Barra minn hekk ta' min jgħid li d-direttur maniġerjali ta' dan il-proġett hija mara u għaldaqstant is-Sinjura Muscat appellat biex aktar nisa jħarsu lejn il-qasam intraprenditorjali. Huwa permezz ta' inizjattivi bħal dawn li l-Gvern se jkompli jkun ta' spalla mas-settur privat sabiex jintlaħqu livelli ta' suċċess.